Nilqakom għal podcast Evangeliku Imberek min jisma'. Permezz tal-podcast tal-lum jiena John flimkien mal-mistidna tiegħi ser nikkonkludu it-tema ta' 5 podcasts bl-isem Is-Salvazzjoni għalik. Flimkien miegħi bħala mistiedna llum għandi lill-Pastor Paul Mizzi u lil Joseph Mizzi. Ilna nistudjaw flimkien it-triq tas-salvazzjoni u kif nistgħu ninħelsu minn nubietna u nsiru werrieta tal-ġenna. Illum nikkonkludu billi nqisu l-aħħar proposta. X'inhi? Iva, mela, ikkonsidrajna il-realtà ta' dnub, il-provdiment tal-Alla fil-li tagħna lill-Ibnu Ġesu, in-neċessità tal-fidi u l-indiema, u llum irrid nenfasizza il-neċessità illi nuru bħajja konkreta illi l-fidi u l-indiema tagħna huma ġenwini. Faċilment wieħed jikklejmja illi huwa nisrani, però il-ħajja tiegħu tħares lejn diskorsu, lejn l-email tiegħu jurik illi l-klejm tiegħu hija waħda falsa. Bil-sienna nistgħu ngħidu rridu Alla jesiġi għal ġid tagħna stess illi la darba aħna nemmnu f'Ġesu il-ħajja tagħna mhux forsi, mhux probabbli, żgur se tkun trasformata. Għaliex Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex jammar fina u allura dak l-Ispirtu Santu jibdel il-ħajja tagħna. Fil-waqt illi l-vizzji ta' qabel jibdew jitbielu u jinxfu, fl-istess ħin il-virtujiet sbieħ tan-nisrani, il-fidi, il-mħabba, slim, il-ferħ, it-tieba, l-manswitudni, l-umiltà, ir-rażna fuq nnifsu, dawn ma kollu frott l-Ispirtu Santu kapaċi u difatti jaħdmu fuq li Alla kollu. Ġifieri qed ngħid il-proposta hija din. Il-fidi tagħna jridu nurruha li hija ġenwina bimġieba qaddisa. U ma nistgħux nieħdu żball għax jekk nieħdu żball f'din il-qasam, għandna l-eternità kollha biex jiddispjaċina ta' dan l-iżball. ċoħe li minn għalik inti salvat, minn għalik inti Kristjan, imbagħad issib fil-jum tal-ġudizzju li inti fil-fatt m'intix. Fatti l-Apostlu Pawlu fl-Atti 26 jgħid illi l-bnedmin jeħtieġ jindmu kif rajna l-ġimgħa l-oħra u jerġgħu li Alla u jagħmlu emejjel li jixirqu lill-indiema. Tara, jagħmlu emejjel, mela l-istil ta' ħajja tagħhom issa se jinbidel. Bl-emejjel tagħhom juru illi l-indiema tagħhom hija ġenwina. Bl-emejjel tagħhom juru illi huma qed jgħixu konsistentament mal-professjoni tagħhom ta' fidi f'Ġesu Kristu. Jiġifieri l-Bibja tesiġi illi aħna nroddu l-frott. La darba aħna frijej ħajjin fid-dilja l-vera Ġesu Kristu, tajjeb, dawk il-frijej jagħtu frott. U mhux frott ftit l-ewwel imma frott kotran li jkun ta' ġieħu ta' glorja lil Alla. Mela, ħajja ġusta u qaddisa, immarkata bl-imħabba lejn il-proxmu, hija inevitabbilment ir-riżultat ta' fidi sinċera. Ekku, indubjament. Il-litra l-Efesin, kapitlu 2, Pawlu jispjega naħseb jiena b'mod ċar illi kulħadd jista' jifhmu. Jgħidilna li bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi. U dan mhux minnkom infuskom. Dan huwa għotja minn Alla. Mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Ħana tallimna sissa illi jiena salvat għandi l-maħfra d-nubiet mhux għax għamil xi ħaġa imma għaliex Ġesu ħadem is-salvazzjoni sħiħa għalija. U nnifsu ġar d-nubieti fuq l-għoda tas-salib biex jiena mejjed għad-dnub ngħix għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu jiena issa infejjaq. Mela, l-Apostol Pawlu jkompli jgħid imbagħad illi ma mhuwiex każ illi jien niftaħar. Imma jkompli jgħid għax aħna l-insara xogħol ta' Alla maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba li Alla ħejja minn qabel biex aħna nimxu fihom. Jiġifieri l-istil ġdid ta' ħajja tagħna fil-ġustizzja, fil-qdusija,
fis-safa huwa kollu ir-riżultat tal-ħidma sovrana talla fil-qlub tagħna illi tintwera allura fil-kondotta tagħna minn ġurnata l-oħra. Siġra tal-plastik hekk li kultant ikun hemm fid-djar biex iżejnu tista' twaħħlilha tuffieħ magħha, daqshekk ma ġibtix siġra ħajja, imma jekk għandek siġra ħajja fil-ġinien tat-tuffieħ, tistenna fl-istaġun propju tara l-ewwel il-fjuri imbagħad il-frott sakemm inti tista' taqta' il-frott minnha. L-istess il-ħajja Kristjana għax inti ħaj, għax inti għandek il-ħajja ta' Kristu fik, se tipproduċi il-frott. Issa il-frott juri x'inti, imma mhux il-frott tagħmlek ħaj, il-ħajja tgħidlek Kristu bħala att mirakoluż divin fik. Dik il-ħajja ħaturi li jena nifisha fil-frott, jekk m'hemmx frott inkwieta, għax probabbli inti siġra tal-plastik. No, Ġesu infatti jgħid fil-pritka tiegħu fuq il-muntanja, siġra ħażina ma tistax tagħmel frott tajjeb. Imma siġra tajba se tagħtik frott tajjeb. Il-Kristjan huwa ħajja għal Alla u allura l-emil, il-salvazzjoni li huwa rċieva se tkun murija esibita minn ġurnata l-oħra fil-ħajja tiegħu. U kif tinaraf il-fidi ġenwina? Hija fidi li topera bl-imħabba, hekk spjega l-Apostlu Pawlu. Fidi vitali, fidi ħajja illi tissarraf regolarment fatti ta' mħabba. L-imħabba, Alla huwa mħabba u min jammar fl-imħabba jammar fih. La darba għandna din il-relazzjoni ħajja malla permezz ta' Ġesu, allura il-fidi tagħna tirriżulta fl-imħabba. Tirriżulta fuq bidjenza evanġelika wkoll. Ġifieri kull ma jiena naqra fl-Iskrittura nkun nixtieq u rrid illi nagħmlu, illi nobdih. Ġesu fil-diskors tiegħu qabel ma miet jgħid min għandu l-kmandamenti tiegħi u jżommhom danu li jħobbni. Min għandu l-kmandamenti tiegħi mhux samaħħom biss, jżommhom. Danu dak li jħobbni, danu li għandu relazzjoni ħajja miegħi. Jekk jiena nafda u nemmen fi Kristu u riċivejt minn għandu l-maħfra ta' dnubiet, allura issa meta xi ħadd joffendi lili bħalma jiena kont maħfur għali ħansiba faċli illi naħfer minn ħafilli. Jekk Alla tani d-don tal-ħajja, tani lill-Ibnu Ġesu Kristu, allura dik ħatibda lilu wkoll. Jien ħansib bniedem ġenerus li nagħti minn ħini u mill-abiltajiet tiegħi biex ngħin il-ħadd ieħor. Ġifri l-fidi li jien għandi falla qed biddilli l-orjentazzjoni ta' ħajti. Issa jien bniedem li naħfer, bniedem li nagħti, bniedem li nħenn u ngħin. Għaliex għax jiena kont riċivejt il-ħniena minn Alla. Kristjana għandu ambizzjoni ġodda, abilità ġdida, mod jallilu mill-Ispiritu Santu, għandu xewqat ġodda. Dak li darba kienu ħobb, issa jistmerru id-dnub. U dak li darba ma kienx jagħti kasu u jitgerrax minnu, issa jfittxu il-qdusija. Ġifieri, mhux kull tip ta' fidi salva. Ċertament li le. Infatti il-Bibja twissi persistentament dwar il-fatt li ħafna nies għandhom fidi ta' parsi. Ġesu bil-parabola tiegħu tal-żerrija, xi wħud miż-żerrija waqgħet mal-modija u ntrifset u ma tax frott. Oħra waqgħet fost ix-xewk kiber u ħanaqa. Jew fuq art baxxa. Ġifieri ħafna nies jippretendu jew jikklemjaw li jemnu imma mhux veru il-fidi tagħhom hija sempliċement fidi intellettwali. Semaw però ma sarfux dak il-messaġġ tal-Evanġelju f'azzjoni ħajja. U allura eżattament il-fidi tista' tkun sempliċement intellettwali. Ġesu qal mhux kull misejjaħ li sid se jidħol fis-satna smewwiet. Imma dak li jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet x'differenza? Illi inti tista' lil Ġesu tarfu bħala sit, però mbagħad tibqa' tgħix il-ħajja maħmuġa u antika tiegħek. Le, hija fidi illi ħirġa mill-qalb.
Pawlu fir-Rumani 10 jgħid li jekk wieħed jemmen f'qalbu illi Alla qajjem il-Ġesu minn bejn l-imwiet dan ikun salvat. Il-fidi li ħirġa mill-qalb, il-vera jien, il-vera jien. U allura dawn il-nies li verament huma salvati, tarafhom għaliex isegwu l-ħaruf kull fejn imur. Hekk jiddeskrivihom Ġwanni fl-Apokalissi. Il-fidili huma n-nies li jsegwu l-ħaruf mhux sakemm jaqblilhom, mhux sakemm għandhom aptit, imma jsegwuh kull fejn imur. Tifhem? Bħal Pietru darba Ġesu qalilhom lill-apposti qalilhom imma intom ma trux morru kollux veru. U Ġesu Pietru qallu muneħant minn immorru. Int għandek il-klim tal-ħata dejjem. Jiġifieri il-Kristjan huwa perswas illi f'Ġesu għandu salvatur illi huwa kapaċi salvah, salvatur illi huwa denju allura illi aħna ngħixu għal glorja u s-seħħ tiegħu. San Ġagbu jgħidilna li hemm fidi ħajja u hemm fidi mejta. Fidi ħajja salva, fidi mejta tibatek fil-qiegħ tal-infern. X'iswa jien ngħid għandi il-fidi imbagħad m'għandix l-opri li huma l-evidenza l-prova li l-fidi tiegħi ħajja, paroli ma ħajsalvaw il-ħadd, mhix il-professjoni tal-fidi li ħassalvak, imma ir-realtà tal-fidi wara kollox anke x-xitan stess jemmen li hemm Alla. Ovvja li jemmen, mhux salvat. Il-fidi ġenwina dik il-fidi illi mhux biss taqbad ma' Kristu għal maħfra ta' dnubiet, imma ssegwi li Kristu f'ubbidjenza ġenwina u mill-qalb, allura ħadd irriżulta f'opri tajba. Dik hija l-fidi li salva. Kull fidi oħra hija fażulla, hija fidi gimmick kif taqbad tajt, hija fidi ta' biċċajt. Oqgħod attent, ħafna nies li jgħidu li jemnu fi Kristu u jafu l-fatti dwar Kristu li twielet u miet u għamil mewt, jafuhom il-fatti, imma dik il-fidi jew dak it-tarif qatt ma tbidlitilhom ħajjithom, ngħidilhom attenti, għax jekk il-fidi tiegħek hija mejta, dik il-fidi mhix se salvak. Anzi, qed tiddiludi lilek innifsek sejjer fit-triq tat-telfien u m'intix tirrealizza. Ejja nqumu il-fidi għandha tkun fidi ħajja, fidi li tafda fi Kristu, fidi li twassal f'bidla, f'ħajja ta' mħabba, ħajja ta' qdusija. U ħajja grata li Alla. Il-ħajja tagħna fil-qdusija u l-ġustizzja hija mod kif aħna l-Alla ngħidu l-grazzi ta' dak l-emil kbir li inti għamilt għannom tagħna fuq il-Kalvarju biex aħna nkunu rikonċiljati miegħek, nsibu slim miegħek, u bil-weda tal-ħajja ta' dejja, mhux vera. Allura, fidi ġenwina, kif tirreaġixxi? Kif tistma' il-Bibja? Ovvjament, il-Bibja hija l-rekordju li ħallilna Alla, illi tagħti xhieda dwar Ġesu. Darba Ġesu li Lut qalilhom intom tfittxu fl-Iskrittura. Intom tfittxu fl-Iskrittura għax min għalikom illi fija hemm il-ħajja ta' dejjem. Imma hija l-Iskrittura li tagħti xhieda tiegħi. U allura il-Kristjan għalih l-Iskrittura hija għażiża. Ma jgħaddix mingħajrha. Bħalma aħna ma ngħaddux mingħajr ħobs. L-Iskrittura hija il-fanal għar-ġlejna dawl għal-modja tagħna u allura kif jiena se nitgħallem kif nobdi lil Alla, kif inservih b'mod aċċettabbli qudiemu permezz tal-Iskrittura. L-Iskrittura hija mogħtija biex tgħallimni, tikkoreġini, twiddibni u titrenjani f'ħajja ġusta. L-Iskrittura ma nistgħux ngħaddu mingħajrha. Ukoll il-fidi hija dejjem deċiża u riżoluta illi tobdi lil Alla f'kull qasam. Ma għandi ebda dritt li jiena nażel dak li rrid mill-Bibja. Di ħanaċċetta, di ħanagħmilha u di mhux ħanagħmilha. Le. Wistin ta' Ipona darba qal illi min jażel dak li joġbu mill-Vanġelu u jwarrab il-bqija, mhux li l-Kristu qed jemmen lilu nnifsu. Alla tagħna ħanejdu hekk sillabu sħiħ li jotta għalina u allura bħala student għax dixxiplu dak li hu. Dixxiplu huwa student ta' Ġesu li qed jitgħallem progressivament minn għandu. L-Iskrittura hija importanti għaliex hija l-vuċi ta' Alla
għan-Nisrani. Ekku. Nisrani rrid jobdi lill-Alla, allura jisma' lill-Alla jkellmu permezz tal-Iskrittura. Ġifieri, qed ngħidu li m'intix Kristjan jekk ma toddix il-kmandamenti. Le. Mhux għax l-obbedjenza tagħna għall-kmandamenti taqlana s-salvazzjoni jew bl-obbedjenza nimmeritaw is-salvazzjoni. L-obbedjenza hija r-riżultat inevitabbli tas-salvazzjoni. Ġwanni fl-ittra tiegħu pereżempju jgħid illi min jgħid araftu lill-Alla, nafu lill-Alla, għandi relazzjoni ħajja mal-Alla. Imma mbagħad ma jżommx il-kmandamenti tiegħu dan hu Giddib. u ma jistix jgħidha u ma jqgħodx idur mal-lewża, dan hu giddieb u l-verità mhijiex fih. Dik hija tweġiba ġon. Huwa xieraq allura li kull wieħed waħda minna naraw f'liema stadju ninsabu hekk qed ngħid sew. Ekku. Irrid ikun hemm evidenza konkreta, evidenza illi tidher, evidenza viżibbli, illi pereżempju tagħti darek għal ħażen. Fejn qabel kont giddieb, midaj, pastas, immorali, idolatru. Dawk l-affarijiet issa huma tal-passat. Il-Kristjan huwa mejjet għad-dnub u ħajja l-Alla. Bil-mamudija tagħna meta aħna intfinna taħt l-ilma u bħalli kieku irxox tajna l-ħajja ġdida. Il-mamudija tagħna hija t-turija illi issa minn dak il-moment il-qudiem aħna nappartinu għal Kristu u allura mhux xaqbel lili, mhux joġob lili. Jiena rrid noġob lis-Sit u Salvatur tiegħi. Ġesu infatti jgħid illi min ma jiċħaġ li nnifsu mhux dejnu li jkun dixxiplu tiegħi. Huwa kliem ħansejħulu kliem qiebes imma nifhmu għala għaliex jekk jiena ħankompli impaxxi l-passjonijiet u l-pjaċiri u l-ambizzjonijiet tiegħi, qed tifhem, qiegħed jien Sit tiegħi nnifsi. Meta Ġesu fir-realtà xtrani għalih, xtrani b'demmu stess. Pietru jgħid intom mifdijin mill-ħajja firħa ta' missirijikom mhux bil-fidda u d-deb, imma bid-dem prezzjuż ta' Kristu. Jien m'għadniex tiegħi nnifsi. Jien issa ta' Ġesu. U allura illi jiena imsejjaħ ukoll biex nerfa' s-salib. X'jiġifieri nerfa' s-salib? Jiġifieri jiena identifikat ma' dak is-Salvatur li darba kien miċħud, imsallab ma' salib u xoxa trid nerfa' s-salib għaliex is-salib ta' bilħaq iwassal għal glorja. Il-Kristjanu wkoll imsejjaħ biex ma jħobbx id-dinja. Ġifieri ma joqgħod attent biex ma jinqabadx fis-sistema antikristjana tad-dinja. Le, fil-waqt qegħdin ngħixu fid-dinja u qegħdin nagħmluha ma' nies oħra fuq il-post tax-xogħol kullum kien frattant ma maħniex parti mis-sistema tad-dinja illi topponi lill-Alla. Ġak biejdilna minn uħobb id-dinja l-imħabba tal-missier mhijiex fih. Ta' sewwa li bniedem li jgħid li huwa Kristjan, li jgħid li jemmen fi Kristu, illi jevalwa lilu nnifsu u jara jekk hemmx fih dawk dik l-evidenza li hu tassew ta' Kristu. Jekk Kristu isejjaħlu Sit mulej, qiegħed jobdih jekk lill-Alla jsejjaħlu missier. Għandu dik l-imħabba lejn il-missier u tgħidli fil-prattika x'ifisser dan. Għandek xewqa li tisma' lill-Alla jkellmek qiegħed ta' kuljum tfittex fl-Iskrittura biex tara x'inirrieda ta' Alla x'irid jgħalmek Alla x'irid jgħidlek, jew m'hemm l-ebda xewqa li inti tkun taf fl-Iskrittura. Lill-Alla tkellmu, poġġi bil-qiegħda u fil-kwiet titolbu jew tgħaddi l-ġurnata kollha u Alla bilkemm jgħaddi mill-sentimenti ta' moħħok. Għandek xewqa lejn il-qima ta' Alla. Tfittex illi tmur tiltaqa' ma' aħwa oħra biex flimkien tagħti qima lill-Alla, hemm dik il-ħeġġa li tkanta tifħil lill-mulej li tieħu sem fl-ikla tal-mulej biex tesprimi il-dipendenza li għandek fuq Kristu u fuq il-mewt tiegħu. Fil-ġurnata ta' kuljum, meta faċċjat belf deċiżjoni, konxjament tajt le din missa nagħmilha għax din kontra l-liġi ta' Alla. U le,
din ħanamilha għax hekk irid Alla minni, avolja huwa diffiċli. Hemm dik il-mibeda lejn id-dnub, dik ix-xewqa illi teħles minnu, hemm dik l-istqarrija ta' dnub kuljum lil Alla u titolbu l-maħfra ta' kuljum, u ma' din l-affarijiet illi juru jekk inti xħaj għal Alla jew le, jekk il-fidi tiegħek ix ġenwina jew fidi ta' parsi. Bażikament, John, ħana qegħdin nwissu kontra Kristjaneżmu nominali. Aħna bil-Malti ngħidu dak nisrani tal-isem. Huwa ħafna minnhom u jħassra qegħdin imqarqin, qegħdin ħadnu tama falsa illi ma twassal għal imkien li fal traċedja u diżappunt. Le rridu noqogħdu attenti u nassiguraw li nafusna illi l-Ġesu ta' bil-ħaq nafuh. U Ġesu meta xebba li nifsu mar-raj, ir-raj tajjeb, u għanna n-naċ tiegħu, jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U x'iżjed u jimxu warajja. X'jiġifieri timxi wara Ġesu? Jiġifieri li timitaħ, illi Ġesu ħafer, Ġesu ħab, Ġesu wera kumpassjoni, modrija. Bl-istess mod aħna id-disċipli tiegħu rridu illi insiru bħalu, insiru nixbħuh. Bħalma Pawlu jgħidilna libsu lill-Kristu. Eżattament, li fil-waqt li tinżal qadim ħat ilbes il-ġdid, iva, ilbsu lil-Mulej Ġesu Kristu u tagħmlux provdiment għall-laħam, il-laħam huwa il-passjoni tħżiena fina nfusna illi ikaxkruna dnub. Le, ilbes lil-Mulej Ġesu Kristu. Ġifieri il-Kristjan huwa bniedem ferħan illi taħt il-dokra, taħt il-lassa ta' Ġesu Kristu jaf illi f'dik it-triq għalkemm hija dejqa, hija ristretta, twassal għal ħajja. Twassal għal ħajja eterna. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u nagħtihom il-ħajja eterna u ma jintilfu qatt. U l-ebda bniedem mu kapaċi jaħtafhom minit missieri. U allura b'dik l-assigurazzjoni ħelwa li jien għandi, Ġesu qed jassigurani illi ħajżomni għall-eternità. Jiena ninsab fih danu. U allura kif jista' jkun illi jien ma nħobbux, ma ħobbuhx, ma nservihx, ma nimxix skont il-talim tiegħu. Dak huwa l-Kristjaneżmu veru. U xi jkun jixtieq ma' Kristjan ġenwin? Kristjan ġenwin ikun jixtieq jgħaddi għal maturità. Aħna meta nittwieldu mill-ġdid, John, dik il-ħidma misterjuża u sopranaturali tal-Ispiritu Santu, illi minn mejtin għal Alla jagħmilna ħajjin għal Alla. U hekk insiru kapaċi li nindmu u nemmlu l-Evanġelju, ma nkunux irridu nibqgħu trabi fil-fidi, imma ngħaddu għal maturità. Tarbija sabiħa, tarbija ta' ħafna pjaċir lil ġenituri tagħha, però għal-ħares jgħaddu sentejn tlieta u tibqa' tarbija. Tarbija la darba hija ħajja ħatikber. U l-istess ħaġa l-Kristjan se jagħmel progress, se jgħaddi l-qudiem. Beda bil-kemm jaf id-differenza bejn il-lemmin u x-xelluk tiegħu. Imissa bl-iskrittura fil-komunjoni mal-qaddisin, ġifieri illi da jattendi il-Knisja Biblika regolarment, għamek qed jitgħallem. U l-kelma ta' Alla qed tħalli l-effett tiegħu fil-qalb u fl-imġiba tiegħu. Alla jikber fl-arfa ta' Kristu. Pietru jagħlaq it-tieni ittra tiegħu billi jgħid illi ħarsu ruħkom minn tagħlim fals, imma għal kontrarju ikbru fil-grazzja u fit-tarif ta' Sidna Ġesu Kristu. Dak huwa l-programm illi hemm qudiemna. Illi il-grazzja li narċivejt irrid nara kemm hija ta' bilħaq tremenda, kemm hija ta' bilħaq meraviljuża l-grazzja. Illi Alla mhux biss ħafir l-dnubieti, imma issa iridni li nitqaddes għalih. Iridni li jiena nimxi fis-safa qudiemu biex noġbu f'kollox. Irridni li mantni komunjoni miegħu. X'hemm miżbaħ fid-dinja aħna bħala bnedmin li ngħixu fih biberja Alla, f'komunjoni, f'xirka miegħu. Iridni l-insir utli għas-saltna tiegħu. Alla tagħna doni diversi, id-doni spirituali. Jien kapaċi nagħmel ħaġa, int kapaċi tagħmel xi ħaġa differenti. Ġew l-istess ħaġa. Meta nikkontribwixxu
bil-doni tagħna il-Knisja timmatura, tikber. Is-saltna talla tinfirex aktar fuq l-art. Il-Kristjan ukoll jaf illi għandu din il-battalja, din il-gwerra, din it-taqtija kontra d-dnub illi ma jistax iċedi imqar mument għalija. Irridu nibqaw vigilanti illi nassu kontra d-dnub meta niżolqu ħanistqarru minnu fih qudiem Alla. Nistqarru minnu fih. Il-Bibja tgħidilna jekk nistqarru d-nubietna, il-mulej huwa fidilu ġust biex ħafrina d-nubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Ġifieri ma l-istqarrija tagħna Alla jerġa' jirrinovana, ikompli jagħtina l-ħila biex ngħixu għall-glorja tiegħu. Pawlu ġabar dan is-sillabu kollu meta qal għalija li ngħix huwa Kristu. Għalija li ngħix huwa Kristu. Dik hija tweġiba tiegħi, John. Infatti li Alla sabni midneb, ribellus kontra tiegħu, għarrafni lil Kristu li bentalla li ġi fid-dinja għex ħajja perfetta, miet biex ipatti għal nubieti, għam biex jagħtina ħajja ġdida, tani grazzja li nindem u nemmen fih, u dan kollu għal mafra ta' nubiet u għal skop ġdid f'ħajti. Alla salvani bi skop biex jena nsir nixbaħ lil Kristu, biex jena nħobb bħal Kristu, biex jena ngħix ħajja qaddisa bħal Kristu, biex jena nkun ġenerus bħal Kristu, biex jena naħfer bħal ma ħafer li Kristu. Meta jena nkun qed nagħmel dawn l-affarijiet, nkun qed nilħaq l-iskop aħħari tas-salvazzjoni u ċoe li niglorifika lil min salvani lil Alla billi bħajja ġdida jena nkun utli għalik, għal sħabi u għal glorja tiegħu. Mela, issa li wasalna fit-tmiem ta' din is-sensiela. Kif nistgħu niġbru fil-qosor dak kollu li jedna? X'inhu essenzjalment il-Vanġelu? Tajb, irridu nibdew minn Alla. Ir-realtà t'Alla, il-ħallieq tagħna, l-oriġinatur ta' kull ma jeżisti. Alla l-ħalaqna fuq ġbija tiegħu u wkoll huwa l-leġislatur tagħna. Ġifieri Alla għallilna x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Li ġara huwa l-umanità waqgħet fid-dnub. U allura ġibna ħtija fuq nfusna ninsabu kkundannati fil-fajnejn Alla, u però nibqgħu kontabbli lejh, responsabbli għal emilna, għal diskors tagħna, għal ħsibijiet tagħna. Ovvjament din hija sitwazzjoni mingħajr tama. Ġesu qal li għal bnedmin huwa impossibbli li salva. Ma nistax jiena nsalva lil nifsi, ma nistax jiena impatti għad-dnub. Ħlief fl-infern għall-eternità. Frattant Alla fi ħnientu skont il-pjan etern tiegħu fil-milja ta' żmien batinna lill-ibnu Ġesu, mwieled minn mara, sar taħt il-liġi, obda l-liġi perfettament għan-nom tagħna u mhux hekk biss, ħal kastik dovut li kien messni ħadd jien. Flok ma jien ġejt ikkastigat personalment għal dnubieti, Ġesu refa' dnubieti f'ġismu fuq l-għota tas-salib. Pietru jgħidilna illi hu il-ġust miet minn flok l-inġusti biex iressaqna li Alla. U allura dinja il-Vanġelu fl-essenza tiegħu, ir-rikonċiljazzjoni tagħna mal-Alla. Alla ħadima dir-rikonċiljazzjoni, ħadima fuq il-Kalvarju. U allura issa Alla qiegħed jappellalna il-qawwa din il-rikonċiljazzjoni. Kif ħanilħaqha? Bil-fidi u l-indiema. Il-fiduċja tiegħi f'Ġesu Kristu, ġifieri mhux ħanibqa' nafda fija nnifsi jew f'ħadd ieħor, imma se nirrikorri lejh għaliex kif qalu stess jien huwa triq il-verità u l-ħajja u ħadd ma jiġi għand il-missier ħlief permezz tiegħi. Huwa triq waħda ma hija triq valida, hija triq effettiva li twassalna għand Alla. Dik hija l-fidi. U magħha allura tikkomplementa l-indiema. Li jiena ħanati dari għal kull ma joffendi lil Alla, għal kull ma huwa
kontra rida tiegħu biex nibda ħajja ġdida bħala dixxiplu ta' Sidna Ġesu. Din ir-rekonċiljazzjoni allura rridu nilqawha u minn hemmhekk imbagħad ngħixu ħajja ta' libertà quddiem Alla. Nirringrazzjakom li segwejtu dan il-podcast Inberek min jisma', nittama li din is-sensiela kienet ta' interess għalikom. Nerġa' nfakkarkom illi qabel nagħlaq qed inqasmu dan il-ktejjeb xejn, qed nibagħtulkom xejn, kull ma tridu tagħmlu tibagħtu SMS b'isimkom kull jomkom u l-indirizz tagħkom u fuq in-numru 7930 9730. Insellmilkom.